Permezz ta' rikors quddiem il-Qorti Kostituzzjonali, il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u s-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali Lidja Bela fisem il-Partit Laburista talbu lill-Qorti sabiex tiddeċiedi jekk tħassarx id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali li tat żewġ siġġijiet żejda lill-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja li fil-Parlament hemm it-tielet partit politiku kif iddikjarat mill-esponenti kemm tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll mill-Partit Demokratiku. Il-Partit Laburista spjega kif f'dan il-każ ġew applikati regoli tal-att dwar l-elezzjoni ġenerali li mhumiex applikabbli f'każ fejn apparti l-partit tal-maġġoranza ikun hemm iktar minn partit wieħed ta' minoranza. F'dan il-każ minkejja li Marlin Farrugia u l-Partit Demokratiku ikkontestaw f'alleanza mal-Partit Nazzjonalista, baqgħu jiddistingwu ruhom bħala il-Partit Demokratiku, inkluż bil-kliem tal-oranġjo jew orange fuq id-dokument tal-vot. Għaldaqstant, il-Partit Laburista jemmen li l-għoti taż-żewġ siġġijiet lill-Partit Nazzjonalista jikser id-dispożizzjonijiet tal-Kostituzzjoni ta' Malta u tal-liġijiet elettorali. Il-Partit Laburista fil-ġurnata tal-ħamis kien diġà ppreżenta protest formali mal-Kummissjoni Elettorali permezz tad-delegat tiegħu Lewis Gatt. Iżda l-istess kummissjoni ddikjarat bħala eletti żewġ deputati min-naħa tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista qed jitlob għal daqstant il-qorti sabiex tiddeċiedi jekk kellux ikun applikat il-proviżjoni fil-liġi li jagħti siġġijiet żejda minkejja li jkun hemm it-tielet partit fil-Parlament.